Grace. Hallelujah. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin. Ġimma wara ġimma bil-grazzi tal-mulej niġu fi djarkom u niġu wkoll fil-kumdita ta' darkom. Ħafna minnkom li jintom issegwu bil-Facebook u bil-YouTube u anka bosta minnkom fuq il-kumdita ta' xogħol tagħkom għax inti tista' tkun tagħmel forsi xi xogħol u xorta tisma' l-kelma tal-Alla. Anzi nħeġġiġkom sakemm ma tkunx qed tfixkil għalik, ħalli l-kelma tal-Alla għaddejja. Jiena nista' ngħidilkom li l-ħin kollu jew nisma' worship jew nisma' l-kelma pritkar. Għaliex irridu nkun kontinwament mimli bil-kelma tal-Alla. Amen. Ħalli meta tiġi skwizjat, Alla jitkellem minni. Amen. U naħseb f'din il-ħajja illum jew għada ħad iġi skwizjat. Intu ngħidu li ġiġi skwizjati? Amen. Okay, masura bil-Malti. Bħassa jiena it-tfal tiegħi bħassa qed jistudjaw ħafna l-Malti. Allura qed nindunaw kemm nagħmlu żbalji bil-Malti għandna ħafna Malti Ingliż. Skwizjat waħda minnhom. Ent tifhem? Ħammur iċ-ċerċ. Sewwa nistragiljaw. Xiktar. Ħanippejstja. Kemm għandna Malti vera kkissirnieh, balbuljata. Anyway, ejja nitolbu flimkien ħanirċievu l-kelma tal-mulej flimkien. Kulħadd jitlob miegħi. Misa Qadis, nirringrazzjak ta' dan il-privileġġ li nista' nirċievi il-kelma eterna qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, inti li inti l-awtur tal-kelma. Ġib il-kelma tiegħek ħajja f'qalbi u it-trasformani, illuminali moħħi u ħsibijieti. Itfaddaw tal-kelma tiegħek f'qalbi u għallimni biex insir niġbaħ iktar dejjem il-Sidi Ġesu Kristu għal-glorja tiegħek Missir. Amen. Morru fi ktib tal-Proverbi. Kapitlu 5 u kapitlu 5 għal-raġuni għax illum li għal-5 ta' Novembru kull jum jiena naqra proverbju ta' kull jum u tistgħu taqraw is-salm ta' kull jum. Ġieli għamiltuha? Kif taqra s-sagam dubni? Jekk hemm 150 salm. Tista' taqsamhom b'5. Tagħmel 1, 30, 60, 90, 120, 150. Tkun qrajt 5 salms kull jum. Isn't it interesting? U f'xahar tkun qrajt is-salmi kollha. Mux bil-forza tamelek, imma jek tittaqra s-salmi, għax s-salmi fjom ħafna iktar, ovvjament mill-proverbi, tista tamelek. Imma użammin għaj. Xaħġa li hija drawwa tajba kieku, tamluha. Fil-ktib tal-proverbi, irridkom tħarsu l-ewwel vers, u mbagħad ħanaraw minn vers 12. Ibni għati kas erfi, għati widen għal-talimi, jew għal-talim tiegħi. Biex tara fiż-żomm il-qis u klimek ikun moni bil-erf. Għani għafem. Min vers 12. Imbagħad, da ovvjament, qed jagħtih klim ta' erf u twissija u ta' arfin, qed jitkellem ma' ibnu bħala missier u qed jgħallmu biex jieħu ħsieb il-passi ta' ħajtu. Hawnhekk qed jitkellem biex joqgħod il-bot mill-marażinja prattikament. Sewwa, il-marażinja tista' tkun letteralment marażinja ġifieri mara adultera, prostituta. Però wkoll id-dinja wkoll hija tissejjaħ il-Bibja marażinja. Moħħkom hemm. Id-dinja fil-Bibja wkoll tissejjaħ il-marażinja l-prostituta. Hemm ukoll reliġjon falsa, f'Apokalipsi 18, tissejjaħ il-marażinja wkoll, il-prostituta l-kbira di. Dik l-ikbar waħda mill-prostituti kollha. Sewwa, imma għaliex il-prostituta l-marażinja tfisser li ma baqgħetx fidila lejn żewġa. Sewwa, kisret il-patt. Issa, jiena mhux ħanidħol f'affarijiet li huma xejdulhom kontroversjali, mhux għax għandi l-problema għax xejn. Imma s-suġġett tal-lum hija fuq xi ħaġa li għamilt messaġġ żgħir fuq illum il-Facebook. Għax vera spikka fl-ispirtu tiegħi dal-messaġġ. Hawnhekk jgħid hekk ara.
Imbattajt, mela min ma jismax mill-kelma ta' ammu, mis-sieru tal-kelma ta' ħanibdew mill-kelma tal-lallu. Jgħid kara, wara li jkun żbalja u jkun hopefully mhux dejjem il-bniedem jirnexxielu jaraf wara li żball għax xi kultant ma jkollokx dak iċ-ċans. Xi kultant ikollok imbagħad titgħallem jew mill-ispejjeż tiegħek stess, mill-konsegwenzi tiegħek stess. Imma hawnhekk qed jgħid hekk u dispikkat l-Iskrittura għalija. Imbagħad tgħid kemm kont nobgħod it-tagħlim u ma kontx naħmel it-twiddib. Ma smajtx kliem min rid jallimni. Ma smajtx kliem minn min rid jallimni. Ma tajtx widen lil min iwissini. Kont, għax ma smajtx, wasal biex nitlef kollox. Qudiem il-laqa tal-ġemgħa. Għaw xi ħadd ġieli, xi ħadd widbek, ommok, missierek, il-pastor, it-teacher tiegħek, sewwa, dawk ta' fuqek, u inti ma smajtx magħhom u kellek tbatti. Għaw xi ħadd għadda minnhom dawk għaddileko. Mela l-Iskrittura hija għal kulħadd. Kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna. Int min int, ħafna midrabi, aħna u inti, jiena u inti, għamilna affarijiet li jista' jkun ġejna mwidbejn fuqhom. Ma sfortunatament il-bluwa tal-bniedem u kollha maħħalta mal-gburija tal-bniedem ma nisimgħux, isimgħu għasir. Ma nisimgħux minn talim ta' erf, wisdom, għaliex mhux Alla qalli. Mhux Alla qalili. X'jiġifieri? Fl-esperjenza tiegħi illum ġidni dan il-ħsieb. Kemm il-darba ntqajt ma' Kristjani fejn joħorġu minn taħt xi tip ta' obbligu li għandhom l-Alla, jizgitċaw minn taħt dik il-protezzjoni tal-Alla u jiskużaw ir-rebellioni, id-diżobbedjenza, ir-rasi jibsa tagħhom billi joħorġu bl-statement jiena minn Alla biss nisma'. Ġieli attent. Għaw xi ħadd kun onesti ejja. Għaw xi ħadd inti ġieli qed jiena minn Alla biss nisma'. Kulħadd. Ħanara, għaw xi ħadd qed jgħalli nofsi dejh. Għaw xi ħadd xi darba inti qed jien minn Alla biss nisma', ħalli dejkom. Intom dejjem tisimgħu ġifieri? Intom tisimgħu minn kulħadd. Għax jekk ma tismax minn Alla biss. Mela tisma' minn kulħadd, kemm minnkom tisimgħu minn kulħadd? Ħadd minnkom xorta waħda ma ħajja l-idea. Intom jaqgħu ma tidux sollu jdejkom għal kull ħaġa l-ħanejt. Kemm minnkom inti ġieli qed jien minn Alla biss nisma' l-idea. Desajt għadta f'qalbek, mhux bil-forsetta. Issa essaċ li inti tgħid jien minn Alla biss nisma' mhuwiex xi ħaġa ħażina, hija ħaġa tajba. Hija ħaġa tajba. Infatti, bħala statement waħdu, fil-veru sens tal-kelma, inti vera fuq kollox u fuq kulħadd. L-ewwel u l-iktar li tittat importanza u stima u peace hija dak xejn Alla fil-ħajja tiegħek. Għaliex bħalma jgħid Pawlu fl-ewwel Korintin 14 jgħidlek fid-dinja hemm ħafna vuċijiet. U believe it or not, mhux kollha jinstemaw ħsiena, xi kultant jinstemaw tajbin. Però ma jkunx tajjeb għalik. Jew ma jkunx tajjeb għażmin jew minn dak iż-żmien li għaddejt minnu inti. Imma meta fl-esperjenza tiegħi jiena inni nagħmel xogħol pastorali ta' 40 sena. X'għedt ngħid 40 sena. Ġeżoni, ta' 10 snin bdejt pastor. Ta' għaxet noddom bil-snin tal-tates tal-ek għednilu. Għalala, inni namel ġol pastorali 20 sena. U f'20 sena rajt bosta kristjani jużaw dan l-statement li jien minn Alla biss nisma'. Infatti, hija biblika.
Però bħalma jiena u inti nafu, anka xi ħaġa biblika, ix-xitan jista' jużaħħa u jitwistja u jidawwara. Dik hija kelma ppastardja oħra, titwistja. Jidawwara, jawwiġġa. Sewwa. U minn flok qed tisma' lill-Alla issa qed tisma' vuċi oħra li tista' tiġi mqarraq bija. Għaliex fondo, issa bil-Taljan, fondo, fil-veru sens tal-kelma inti ma tix tisma' minn Alla, inti trid tisma' minn xi vuċi li trid tgħidlek dak li trid tisma' int. Leħen li trid tisma' inti u di il-Bibja twissi ħafna fuqha. Għandek it-tieni Tessalonikin kapitlu 2, għandek l-ewwel Timotju kapitlu 4 vers 1 u 2, it-tieni Timotju kapitlu 4 vers 1 u 2, fejlek minħabba li bosta iwarbu widnejhom mill-verità u jibdew jagħtu widen għall-għalliema biex jgħidulhom dak li jridu jisimgħu. Sewwa. U infatti believe it or not, fil-ktib tar-Romani kapitlu 1 tgħidlek li Alla permettija di, fit-tieni Tessalonikin kapitlu 2 tgħidlek Alla għamilha hu stess di. U fil-ktib tal-ewwel Slatin kapitlu 22 u tieni Kroniki kapitlu 18 titkellem fuq profeta jismu Mikaja. Fejn waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi tieni Kronika kapitlu 18 vers 13 tgħid sakemm jien għadni ħaj jien ma ngħid xejn iktar ħlief dak li jgħid Alla. U hekk għandu jkun vera. Imma l-biċċa xogħol hija di. Kif jitkellem Alla? Kemm minnkom xi darba irċivejtu bl-Ingliż iktar toqgħod iktar xkonna ngħidlek how many of you have ever received a call from God? Sejħa. Imma aħna ma jdu sejħa. Telefonata. Eżatt, għax bl-Ingliż telefonata mill-mantet. Kelma. Kemm minnkom intom irċivejtu kelma minn il-mulej? Irċivejtu kelma minn il-mulej? Għal dawk li kulħadd jaqbad il-Bibja fidejk. Qabad il-Bibja fidejk. Kulħadd jgħid warajja. Għid din hija l-kelma tal-mulej minn Genesis għal Kolissi eluf ta' kliem li kollha jgħoddu għalija. Jekk xi darba taħseb li Alla mhux qed ikellmek, aqbad il-Bibja u jibda jkellmek. Għax ovvjament mill-lat teoloġiku mhux kollox li hemm fil-Bibja huwa għalik għax inti m'intix ludi u inti m'intix taħt il-liġi, imma minn kollox tista' titgħallem. Alright, jiġifieri li aħna nilbsu ċertu tessuti fl-imkien fit-Testament il-Qadim għal hemm raġuni għal dak minn kan liġi kien dub. Għalina llum tista' tilbes, ara l-importanti li tilbes. Illum. Sewwa. ċertu fit-Testament il-Qadim jekk inti tikolx ċertu ikel jew le, kien intnub. Illum aħna maħniex taħt il-liġi, tista' tikol kollox basta tikolx titħanżirx. Sewwa, ġifieri imma kollox tista' titgħallem għax billi verdonata folja huma taħt il-liġi xorta kellhom ċertu benefiċċji ta' saħħa. Ma dik affarijiet oħra ma tmurx il-ġenna, ma tmurx l-infern bihom, tista' tmur il-ġenna aktar mar mis-soltu. That's all. Halleluja, jekk ma tuħux b'saħħtek. Mela, aħna jiena u inti rridu nitalmu, number one, kull minu vera ta' Kristu, rridu kollok qalbek vera inti, li vera tittoġob lill-Alla. Vera tittoġob lill-Alla. U inti, jiena naħseb li l-bniedem li ma jimxiex bil-biża l-Alla u ma jżomx l-Alla fi stima għolja, pratikament wis probabbli xorta illum jew għada ħajspiċċa jagħmel li jridu xorta. Ġilina tajtu? Ma jkollokx il-biża l-Alla. Illum jew għada inti xorta ħatamel eventwalment dak li trid. U inkluż u ħanejlek għax il-bniedem huwa professional f'dawn l-affarijiet u tispiċċa tiġġustifika anke l-emil tiegħek. U anke meta tkun żbaljat, u għata meta tkun żvijat, u anke meta tkun imqarra u meta tkun f'rebellioni. It is amazing kemm huma bravi l-umani biex jiġġustifikaw emilhom. Jiena u int kollha hekk.
li tidda minna distinti minn nies oħrajn hija mhux għax tiġi l-Knisja u laqqas għax inti Kristjan. Għax Kristjani jagħmlu li jridu huma nafhom kif jgħidu bl-Ingliż a dime a dozen. U jiġġustifikaw ilhom. U jaħsbu li għandhom raġun. Intom innotajtu li fil-kolma minn kull tintaqa' kollha għandhom raġun. Kulħadd għandu raġun ġa Ħanin. Inkluż jien. Inkluż jien. Kulħadd jaħseb li għandu raġun. Ma jistax kun meta kulħadd jaħseb li għandu raġun, xi ħadd m'għandux raġun. Qed tifhem. Mela kif ħankun naf żgur jien li meta ngħid jiena nisma' biss minn Alla imma issa titgħallem ukoll kif Alla jkellmek. Għax inkella tista' tiżvija faċilment u tista' tpoġġi lilek innifsek u ruħek fil-periklu. Sewwa? Mela number 1. Ġesu ma jagħmilx għasek diffiċli, anzi jagħmilha faċli. Ġwanni 14. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni. Kulħadd jagħmilha ta' naġa. Le dik ta' Moza, ma ta' Le. Mela, aħna naċ. U l-mulej ma qalx li għad diffiċli biex tisma' l-vuċi tal-mulej. Sewwa, jekk inti, ara, ħanamilkom basic, qed nagħmlu Bible study l-lejla biex inti jkollok basic, bażi tajba biex ma tiżvijax. Ħanejdilkom, xi ħaġa tal-biża li inti tkun mingħajr li qiegħda titrissew u fl-aħħar jum tiskopri li kont żvijat. Ftakkarkom li bħalma għedna dan il-weekend Ġesu jwissi l-sinjal maġġuri tal-aħħar ta' żminijiet huwa l-qerq. U mhux id-dinja ħajqarqu biss, Ġesu qal anke l-Kristjani. Mela jina u inti, hemm ċertu prinċipji ma nistgħux nagħmlu violation tagħhom biex ma niżvijawx u nibqgħu sekuri. Amen? Halleluja. Number 1, dawn huma prinċipji li inti ħajjejnuk biex meta tgħid jiena nisma' vera mill-mulej u nobdel il-mulej fuq u qabel kollox, tkun sew quddiem il-mulej u Alla jibbekkjak. Number 1. Aħna nafu x'inhi number 1 li Alla jkellmek bija? Biex? Bil-kelma. Ġifieri jekk jiena naqta' wkoll il-punti l-oħra li ħankellem fuqhom illum, ukoll di tiġa biżżejjed. Il-Bibbja hija number 1. Kemm ħajkun aktar diffiċli. Meta inti għandek nies u hekk sfortunatament bosta nsara li jgħidu li aħna nħobbu l-Ġesu minn falla l-memma Bibbja qatt ma jiftuħuha. Mela ħatkun diffiċli ħafna għalik, mhux impossibbli, imma ħatkun diffiċli għalik biex inti vera tiġi igwidat mill-mulej u tibqa' fit-triq is-sewwa u tibqa' fit-triq id-dejqa. Mela jekk inti ma taqrax il-Bibbja kuljum. Inti tiekol kuljum, tixrob kuljum, tinħażel kuljum. Kuljum titaqra l-kelma. Daw affarijiet suppost basics għalina, imma xi kultant għandna bżonn bħalma qal Pawlus stess irdu nerġgħu nisimgħu l-basics. Jiena u inti kuljum irdu nisimgħu l-kelma. Issa xi kultant jien fl-esperjenza tiegħi f'daw 30 sena Kristjaneżmu ġieli jkolli ċans sija, ġieli jkolli ċans satej, ġieli jkolli ċans kwarta, imma xi naqra mill-kelma tidħol fik kuljum. Kuljum. Amen? Mela number 1, il-Bibbja, l-kelma. Minnar il-Bibbja, Salmi 119 vers 105. Il-kelma tiegħek hija bħal lampa, bħal fanal għat-triqati u għal-modijiet tiegħi. Mela minnar il-kelma, forget it. Number 2. Din hija biss għall-Kristjani, mhux għad-dinja kollha, imma affarijiet l-oħrajn li Alla jkun qed jiggwida n-nies avolja ma jkunx għadhom Kristjani. Number 2. Romani kapitlu 8, morru waraw għadi. Romani 8, din kif Alla jmexxi prinċipalment wara l-kelma tal-Alla, wara l-Bibbja, kif imexxi l-poplu tiegħu.
Alleluja. Vers 14. Daw kollha li jmexxihom l-Ispiritu Santu jew l-Ispiritu tal-Alla huma wlied Alla. Bil-maqlub, jekk inti wlied Alla, imexxik l-Ispiritu Santu. Naf li għaxut minnkom tgħid li dan huwa basic għalija, praise God. Diżom huwa f'moħħkom. L-Ispiritu Santu, xedna dal-weekend jiena tkellim fuq l-ispiriti familjari. Infakkarkom l-ispirtu familjari għalik huwa familjari. Iġifieri apparti li jafu li l-jak sew, intu kol, jekk ma toqgħodx attent tiġi tista' tiġi żvijat. Mela meta l-Ispiritu Santu jkellmek ismawha, żommu da f'moħħkom, meta l-Ispiritu Santu jkellmek, number 1, il-frott tal-Ispiritu Santu x'inhuwa? Imħabba, paċi, ena, ġustizzja, paċenzja. Daw ma l-frott tal-Ispiritu. Galatin 6 vers 20-22. Ma ħanejdkom oħra. Ma jistax l-Ispiritu Santu jiggwidak f'xi ħaġa u tagħmel violation serja tal-prinċipji skritturali tal-Bibja. Ma jistax. U inti taħseb li inti m'intix kandidat li tista' tagħmlu dal-iżball, kemm hawn minnkom ilkom timxu mal-mol iktar minn 5 snin. Rajt Kristjani li ġew żvijati f'daw il-5 snin u jgħidu li jħobbu l-Ġesu. U jgħidu l-Ispiritu Santu qallhom. Mbagħad inti tagħmel question mark imma di fejna fil-Bibja li qed jgħidu. Kif waslu għal il-konklużjoni, kif waslet għal il-konklużjoni, kif wasal għal il-konklużjoni biex jagħmel dan il-pass meta ma jistax jew ma tistax tibbekkjah, issostnih, tikkonferma dak li inti ħad tagħmel jew ħadajt bi prinċipju ċar skritturali b'mod iktar speċjali fid-dawl tat-Testament ġdid. Għax aħna qegħdin f'pad ġdid. Sewwa, meta inti fl-esperjenza tiegħi rajt bosta Kristjani li jiena nemmen li huma fit-triq tal-erq għaliex semgħu vuċi, kellhom xi inklinazzjoni u imarru kontra l-prinċipji ċari tal-kelma tal-Alla. Issa, għal dawk li intkom minnhomx midħla mal-Bibja, hemm affarijiet li qabel tiġà tagħmluhom minn issa u jew ilkom tagħmluhom u tiġà tagħmlu violation tal-Bibja, ġifieri affarijiet basics għall-Kristjani aħna nafu li nitolbu. Pereżempju, ħantikom eżempju ċar. Ħanejdi dal-frażi għall-eżis kattolċi jisimgħu sess. Ħanużaw punt ovvju. Mela bosta kattolċi, meta jiena kont għadni kattolku, kont imrobbi Malta ġo knisja kien kattolċi bħal maġġoranza. Jiena kont mallem li inti titlob il-qaddisin biex interċedu għalik. U dejjem smajt, dejjem bdejt għax kont imdorri, sakemm bdejt naqra klim Kristu, klim l-apostli ta' Kristu fil-Bibja, u li dak li għalija ħadtu dejjem for granted li jekku, kont minn għalija għal 23 sena kont fissawa fil-verita fuq dak it-tema, indunajt li l-apostli stess li l-lum huma kanonizzati qaddisin huma stess jgħidu li biex nitlob direttament il-Ġesu għan. Number 2, Alla jgħidlek li hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bniedem li huwa Ġesu Kristu. Number 2. Li inti il-mejtin li huwa anke mietu fi Kristu u din il-ġenna ma tistax tikkuntattjahom. Number 3. Li Alla ma ħallilek l-ebda qaddis jew l-ebda mara jew raġel biex toqgħod tinterċedi jew jinterċedi għalik bejnek u bejn Alla għax batlek l-Ispirtu Santu. Number 5. Allura inti meta tibda tara li dawn huma jiġu din it-talim tat-tradizzjoni Romana qed jagħmel violation ċar ta' dak li huwa ċar fuq l-Iskrittura, ma tistax tkompli tħaddnu. U mhux għax xi ħadd qallek, ħlief il-Bibja ċara fuq għadi. Issa, ħafna minn Kristjani mhux ħajmorru jitolbu l-qaddisin jew il-patriarki, jistgħu jiġu żvijati fuq affarijiet oħrajn, imma l-prinċipju bħal-istess. Il-prinċipju bħal-istess. Ħadd minna jekk inti vera ta' Kristu u ta' fil-kelma ħadd mur titlob xi qaddis. Number 1, aħna ma nafxux fejnhom. Imma jnassumu li qegħdin il-ġenna. Il-Bibja tgħidlek bl-aktar mod ċar li bejn il-bniedem ta' din l-art u l-bniedem li qed fil-ġenna ma jista' jsir l-ebda kuntat. L-ebda kuntat. Qed tifhem? Ġifieri immaġina inti qed nitlob il-San Bulaw. U San Bulaw qed jisma' miljun ruħ jitolbuh. Ej li liema wieħed minnhom ħajjirrespondi.
Għaj li l-min ħaj rispondi minnom daw il-miljon ruħu. Għazigu kienu 10, għazigu kod nejf. Apparti laqqas jaf li jinti dizisti, infakar kolli. Ġveri għednejlek da l-affari biex għaxalina daw l-affarijiet il-lum il-kristjani li għamlu l-Bibja. Daw ma affarijiet li huma nemnuhom u għajċaru u mux ovvja pasa. Għalik, tengod li l-lum saru ovvja għalik, imma hemm affarijiet oħrajn li issa ċertu kristjani li għodu attenti li huma mhux daqshekk ovvja. U jinħbew wara l-statement jiena nisma' minn Alla biss. Mela, il-Bibja dejjem l-ewwel, it-tieni l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu ħajmexxik. Imma żommu għaf moħħkom di, l-Ispirtu Santu qatt mu ħajmur kontra l-kelma tal-Alla. Żomm, kalla, mhux l-Ispirtu Santu jitkellmek. L-Ispirtu Santu qatt mu ħajbaxxi lil Kristu biex jolli xi qaddis. L-Ispirtu Santu mhux ħajmexxik għan qaddis patrun jew bniedem, l-Ispirtu Santu ħajmexxik għan Kristu. Babja tgħidlek bl-aktar maċċar meta l-Ispirtu Santu jiġi u li ħanibatilkom, da ħajmexxikom fil-verità tiegħi u ħajati glorja lili lil Ġesu. Amen. Ġudaw affarijiet li suppost di tista' taqraw fi Ġwanni kapitlu 14. Dawn huma prinċipji li inti trid iżommhom il-Bibja number 1, number 2 l-Ispirtu Santu, number 3. Mux skrittu wara waħda, turrun Bibja sħiħa. Però speċjalment jekk inti daqra il-ktib tal-Proverbi, kif dejna il-Proverbi kapitlu 5 vers 1, bħal ħafna proverbi oħra, missier qed jitkellem ma' ibnu. U x'qallu għalax jien ma smajtx mill-għalliema tiegħi żvijajt mit-triqat tal-mulej. Għanejdlek, din ja naqra għadma biex ta' moda. Għalix ħafna drabi aħna ma nirrealizzawx li l-bnidem talla vera li specialment u bil-forsi tkolli namela ċen fuq għadi naf li namela ta' spessi ma' importanti nerġu nisimaw niftakruha minn jafu minn ma jafix jidalli ma' l-ewwel darba. Dawk li operaw fordni divina. U għatajab li jina nifhem li il-bnidem talla, il-pastor, jappropostlu, dak li jiena għet jiġi mmexxini lej Kristu permestiju, da mux u għet jitkellem bil-kelma talla. Alla jkun jitkellem minnu jew minna. Ma jfessirx li dak li l-bnidem talla huwa jgħid huwa assolut, nemnu nafdaħ sakemm ma jmux kontra l-kelma talla. Isimawni, fil-ktib ta' Ġeremija kapitlu 3 vers 15. Alla jgħid, jien antikom rajja li huma wara qalbi. U daw ir-rajja ħajalbukom u ħajtimawkom il-kelma tiegħi, il-verità. Isimgħuni moħħkom għax dina fli diffiċli għal xi ħud li forsi għadhom m'għandhomx ċertu għarfien maturità. Ma qallhomx ħantikom rajja perfetti. Fl-ebda passaġġ tal-Bibja. Ix-xogħol tar-rajja huwa jgħalmek il-kelma u jittimek. Ma bħalek għadu jgħat jikber u. Bħal ma missier, mux it-tfal bis jgħat jikbru fil-familja tiegħu għom, inkluż għommu l-missier jgħat jikbru. Jiġifieri biex inti, bħal ma qal Ġesu fuq il-Farizej rigward il-talim, għallhom obdu dak li jgħidulkom. Imma timitawx fej jizbaljaw. Imma ġovja. Jina, u inti il-midu li jimitaw. Il-Kristu. Ma naf l-ebda pastor f'sensieħ li xi darba għalli ġaħat ejja jimita lili. U Pawlu fej jisemmija fl-ewwel Korintin 8 vers 1, jgħid imitaw lili fejn jien nimita il-Kristu. Jiġifieri il-punta di partenza u l-punta di arrivare, come si dice? Il punto di partenza. Il punto di arrivo huwa dejjem Kristu. Sewwa imma l-mulejn qiegħda bil-ħmir. Amen? Jien qiegħda vesseli dajfa. Għaliex faċli titfixkel tgħid imma dak mhux bniedem, sena minn għax taħseb li għax bniedem Alla ma jitkellimx minnu. U fejn hawnhekk fejn hawn ħafna jiżvijaw. Kemm hawn nies pereżempju niftakar koppja partikolari li kellhom business tajjeb u kellhom
U dal-biznis kienet isofri, qed ix-xogħol tagħhom fil-biznis. U ġewwa u tlabt magħhom u għedtilhom hemm ħaddiem li qed jaħdem magħkom tridu tkaċċuh il-barra. Għaġtuh għax qed jifixkilkom ix-xogħol tagħkom. Meta obdew il-kelma tal-mulej għaddejja meta obdew il-kelma perfetta tal-mulej perfett. Min għaddej imperfett b'kelma perfetta għaġtuh u l-biznis sploda. Meta obdew dik il-kelma, il-min obdew? Are you sure? Obdew il-bniedem. Min jgħid jabdew il-bniedem? Min jgħid jabdew il-Alla? Obdew mit-tnejn. Daw se taqalhom da mhux il-pastor qed jgħidha, da mhux bniedem qed jgħidha. Qed tifhmu? Ġifieri Alla jinqeda bil-bniedem u b'mod speċjali bil-bniedem talla biex lilek titkellma biex qabli joħorġok mill-ħofra li inti waqgħet minnha. Fija. Tgħid imma mhux dak mhux bniedem bħali. Mela ġidu juża il-mulej. Mhux bniedem bħalek? Mhux bniedem bħalek irid juża? Minti taf li jekk il-bniedem tal-mulej ħajtkellem, number one mu ħajdlek xejn li tmur li lilek ħajġilek tidneb. Biex inkellem mulej ta' xejn, mhuwiex tal-mulej xejn. Mu ħajdlek xejn li twaqqal ġieħ ta' Kristu. Mu ħajdlek xejn li twaqqal il-kelma talla sewwa u ħajdlek xi ħaġa u din importanti li number one ħaġġib glorja lil Alla fil-ħajja tiegħek. Smajtani? Dak li l-bniedem talla jgħidlek ħaġġib glorja lil Alla fil-ħajja tiegħek. U number two, ħatavvanza s-saltna. Għax it's never it's about you only. God has you with many others attached in mind. Qed tifhmu għadi? Mela meta ċertu nies jgħidu imma jiena la business ma stenna ftit. Fi-ktib tal-Proverbi ma tgħidx ukoll f'abbundanza ta' bl-Ingliż jgħidha, in abundance of counselors there is safety. F'abbundanza, kif jgħidu bl-Ingliż bil-Malti? Fil-abbundanza tal-kunsill fejn għandek nies jagħtuk kunsill tajjeb bibliku, hemm il-protezzjoni għalik fil-Proverbi tgħidha dik. Mela inti jekk raġel number one għallek kunsill, mara number two għallek kunsill, mara number 3 għartlek konsil, raġel talla number 4 għartlek, u kollat jaqblu fuq l-istess konsil. U inti tgħid lemma li ma qalla xejn Alla. Inti blaħ. U qed tagħżel tkun imqarraq bil-gburija tiegħek innifsek li żgur m'intix ħadd ammettija. X'meta inti ġejt tiġi mogħti kunsill u tiġi mwissi, ma li Alla ma qalli xejn. Le, ma għallek xejn. Anzi, għanda tjejlek affarijiet biex qed jipprova jiskanzak mill-problemi u fil-ġisem ta' Kristu ċertu problemi ma jinkludux biss lilek, jistgħu jinkludu wkoll nies li inti tmiss. Bħala pastor jien u bħala predikatur ċertu affarijiet laqqas nista' nagħmilhom mhux għax għadnu b'qudiem Alla. Jista' jkun għadnu b'xejn, imma sempliċement mhux ta' profitt. Jista' jkun għax in-nies qabli jaqrawha differenti jew jaqrawha ħażin, għax ħajkun hemm diversi opinjonijiet fuqha. Għax inti l-bniedem il-qalb ma tarajix. Aħna biss inħarsu lejn il-bniedem ta' barra biss. U jekk hawn 100 persuna b'opinjoni differenti. F'dak il-każ nirringrazzja lil Alla li Alla jara l-qalb. Imma l-bniedem jgħid li l-Iskrittura tgħidlek fil-Ktieb ta' Ġud vers 1 kapitlu 1 vers 15. Jew Titu għandhom. Titu 1 vers 15. Tgħidlek li għal bniedem pur kollox huwa pur, imma l-bniedem pervers kollox huwa pervers. Bħalma darba predkajtilkom xi xahar ilu, inti ma tarax minn għajnejk, inti tara minn moħħok. Taf li mhux għajnejk li jaraw? Kanti komprova s stess, kulħadd jala għajnejh. Kulħadd jala għajnejh. Għala għajnejk.
Minar ma tiftaħ għajnejk, ara bandira bajda u ħamra b'salib fuq l-aħmar tagħha marblu tperper. Tiftaħx għajnejk imma. Bandira bajda u ħamra fuq l-abjad hemm salib tal-kavallieri, il-George Cross, u da tperper ma arblu. Tiftaħx għajnejk imma. Għala għajnejk. Kemm hawn minnkom issiftħu għajnejkom? Kemm hawn minnkom rajtu dik il-bandira li dikom? Kif jisek? Għakkalkom għajnejkom għalu? Kif rajtu? Kif jisek għorrajt għakkallek għajna għamula? Għax inti ma tarax bajnejk, believe it or not, tara b'moħħok. U xen f'moħħok huwa realtà għalik. U l-Bibja xtejlek ġeddu moħħku bil-kelma Alla. Għax mhux kull ma tara u dak li qed taħseb li hu. Ma jekk inti bniedem pur f'qalbek, l-affarijiet ħatarhom mod. Ma jekk inti bniedem pervers f'qalbek ċertu affarijiet ħatarhom perversi. Ma mhux bil-forsa xi huma perversi, jista' jkun għax pervers. Ħantikom eżempju ieħor, trid? Mela nispera ma jaqbdux din il-biċċa u jagħmlu xi mim fuqha. Imma bħal Ġesu jiena nħobb ħafna tfal. Imma x'ħadd issejaq dik il-biċċa u jgħidu tara x'qal il-passer jħobb it-tfal? Issa, minu pervers jismagħha bħala pedoflu. Minu pur jgħid how sweet bħal Ġesu. Smajta di issa. U tkun l-istess frażi imma inti femta differenti għax inti hemm xi ħaġa f'qalbek li mhux qiegħda sew. Issa sfortunatament fid-dinja vera jeżistu pedofili u jduħseb it-tfal tagħkom. U ħantikom parir ta' ġenitur. Toqgħodux tippostjaw il-ritratti ta' tfal tagħkom fuq il-Facebook. Ma tafx min qed jarahom u jekk inti ħantikom parir illu. Jekk intom tinnotaw jiena ma npoġġix ritratti tal-ebda familjari tiegħi. Għaddilkom raskom? Taħseb ma nħuġ pjaċir kieku jiena noqgħod niddandan bit-tfal tiegħi li nħobb. Jekk inti titnaqqas il-battalji tiegħek, titfax ritratti tiegħek. U jekk inti persuna pubblika aktar u aktar. Għax ma tafx x'battalja titfalilek innifsek fiha minti ma nkollok bżonna. Ma nafx jekk qed tifhmuni. Qed tifhmuni? Mhux kulħadd huwa intenzjonat tajjeb fid-dinja. Hawn min jobodok. U għaj min jobod l-Alla. U jobodok għax inti tħobb l-Alla. Proteġi qalbek, proteġi familtek, għaliex hawn min jagħmel is-seħer l-okkult kontra tiegħek. Kull ma jkunu jridu r-retratt tiegħek. U tispiċċa tidħol battalja spiritwali b'tgħid imma da kollu għalfejn tinqala. Għax ħantikom kelma, għax bħal Proverbi kapitlu 5, int kont tiblaħ jobbela u smajtx mill-allim tiegħek li Kristu provdilek biex jagħtik kelma ta' erf. A word of wisdom. U lejna miksi bid-dem ta' Kristu li ma jistgħu li xejn. Inti miksi bid-dem ta' Kristu. Imma inti mhux dejjem tiġi ma' Kristu. Inti tiżbalja. Inti kun hemm momenti meta tiftaħ il-bibien il-ladu mhux vera. Hemmhekk kont taħdem dem ta' Kristu. Jew kontent għal ħnina tal-għadu li m'għandu xejn minnha. Wisdom is speaking. Jekk inti tuża social media, uża social media assaltna. U m'hemm bżonn jaraw wiċċek. Amen. Alleluja. Punt. Mela sissa għadna il-kelma Alla l-Ispiritu Santu. Efesin kapitlu 6 vers 1-2. Tfal,
Obdu l-ġenituri ta'kom fil-mulej. Tejli ma l-ġenituri tiegħi mhux Kristjani, imma xorta jistgħu tukom parir tajba. Jekk huwa parir tajjeb għaliex għandhom ċertu esperjenza fil-ħajja, ħudu. Jekk ħajlek taqrax il-Bibja x'qed titbellaħ dal-aħħar kif sir taqra l-Bibja. Dak mhux parir tajjeb. Għax qed imur kontra l-kelma talla. Imma jekk jgħidlek isma' qod attent ma' min tagħmilha. Qod fejn tmur, dak parir tajjeb. Qod ilbes diċenti, parir tajjeb. Jekk jgħidlek ma ridekx mur il-fellowship, dak parir ħażin. Sewwa, tifhmuni? Imma għax Alla juża il-ġenituri tiegħek, inkluż ġenituri spiritwali, biex ituk pariri biex inti tibqa' safe. Għax ħanejlek ħafna mid-drabi nies li wara id-dispeċjahom, amma Alla ma urinix. Kien hemm film bħala di. Film Kristjan. Nsejt x'ismu jekk niftakar nagħmilulkom link. Li daħlet fruxma ta' problemi u bdiet tgħid imma Alla li ma urinix ma xejn. Mbagħad il-mulej beda jorija in-nies li batilha. Iċ-ċirkustanzi li nqeda bihom biex jwaqqafha billi tagħmel ċertu għażliet. Orrik, inti xi pretendejt li Alla ħajdillek fuq xi sħaba. Sewwa, inti tiftakru l-istorja ta' meta għamel Dulluvju beda jara ir-raħal? Tiftakru dik għal dawk li qatt ma smajtuha ħanejdilkom. Mela darba kien hemm raħal bħalma ġara mhux l-ewwel darba ġieli rajna madwar id-dinja fejn għamel Dulluvju kbir, xita kbira wara l-gibar u d-djar bdew jerqu u bdew jevakwaw il-raħal, bdew jevakwaw ir-raħal. U dak kien hemm Kristjan mimli erf li jħobb jisma' għand il-mulej. U qal u ġew jgħidu li ħabtulu qalulu sieħbi jaqbillek toħroġ minn hawn għax hawnhekk ħajjereq kull imkien. Qallhom tibżax jiena tlabt il-Alla issa jiġi Alla jeħlisni. U baqa' fid-dar. L-ilma beda dieħel fid-dar u kela u tispiċċa tela fuq il-bejt u l-ilma baqa' jola. Ġiet id-dajsa, għallu għaw sieħbi, enżel minn hemm tax, hawnhekk kollox ħajjereq, tħabbix rasek, Alla ħajjeħlisni, no thank you. Issa tanbela l-ilma li daqjesat fl-ilma u jagħtoli ilma sewwa u għatilest il-goggles. U ġieħ helikopter, għaw sieħbi, aħbat il-ħabel. Għallu le ma tħabbix rasek, għallu Alla ħajjeħlisni. Wara ftit jiem għamlu l-funeral. U għet nimmaġan għamar u d-dimalla għallu ma għalix ma ħlisnix. Għallu l-ewel batlek il-nis ħabdu l-ek fil-bi. Mbagħad batlek id-dajsa. Mbagħad batlek il-helikopter u inti ma ħatlab da waħda minnhom. Daw kollha jien nibatom l. Inti fem? U aħna xi kultant għax inkunu għadu attenti minna, għax din hija sottili. Aħna il-bniedem u xi kultant anke Kristjan ikollu gburija fih, ikollu pride, there is a certain pride. Element ta' gburija li jiena xejn ma jmissni, jiena xejn ma jġrili, jiena untouchable, jiena kollu sew. L-ikbar nistalla għaddew minn turrun provi. Pero ħanejlek, anka dawk il-provi, Alla jużhom bħala sinjala għalik. Infatti hija waħda mill-punti li rrid nagħmel illum. Per eżempju għandek fl-Atti tal-Apostli, meta inti fejn Alla jgħidlek juża ċ-ċirkustanzi. Juża ċirkustanzi biex ikellmek bihom. Aw Malta ma tantx issir, imma ġieli rajtu xi billboard kbira fuq f'nofsa triq u jkollha xi riklam imma Alla jkellmek minnu ġieli ntajtu. Reċenti kun rajt xi ħaġa issa. Kien hemm xi ħaġa fuq safety. Safety, tħallix messaġġ ikissillek ħajtek, joħodlok ħajtek fuq biex ma toqgħodx bil-mobile. Din mhix biss fiżika, anke spiritwali da. Messaġġ anke spiritwali, u attent tħallix messaġġ li jmur kontra l-prinċipji tal-Alla jkissillek ħajtek. U fl-esperjenza tiegħi,
mhux bil-fors nies qed jgħixu għax qed jgħixu f'xi dnub, jista' jkun għax qed jgħixu f'ċertu mingħajr ma jirrealizzaw konfidenza. Arrogant confidence. Konfidenza arroganti. Issa aħna l-konfidenza tagħna fi Kristu dejjem. Il-bniedem jekk ma jiġu attenti tidħol f'konfidenza x'inti tant jibdew jiġu ċertu affarijiet tajbin. Sewwa, u la dejlek ħanarblek. Għalhekk inti dejjem żomm dawn il-prinċipji, il-kelma, l-Ispiritu Santu, il-ġenituri tiegħek, il-allima li Alla jibatlek. Anka allima tal-iskola, anka allima fil-Knisja, li Alla jibatlek mhux bil-fors ismani. Hemm affarijiet li jiena nintaqa' ma' ħafna nies, ikelmuni ħafna nies, mhux bil-fors. Mela jekk jiena ngħidlek pereżempju xi ħadd qed itelfek u qed ifixklek. Sewwa u qed iwaqqak fid-dnub. Inti mhux nistax insiblek l-ebda vers fil-Bibja fejn nista' ngħidlek delete and remove from friends. Nista' nsibulek dak il-vers. Imma nista' ngħidlek qgħod attenx tisma' qgħod attenx tħalli jidħol f'qalbek dawk hemm versi għalihom. Sewwa, allura inti tgħidli ma m'hemm xejn fil-Bibja, u mal m'hemmx. Żgur li hemm. Allura jekk inti jekk hemm xi ħaġa li għadu xi ħadd qed jittantak, xi ħadd qed jipprova jitfak fin-nażba tal-għadu, inti ġiet tagħmel. L-ewwel tieni dwar kompletlu dejlek aħrab it-tentazzjoni. U jekk hemm xi ħadd li qed jipprova jivvalenak, taqgħodx tisma' għax dak il-valenu x'imkien ħajjasal u ħajinżera fil-qalb u ħajjisir sħsat. It's gonna become a harvest one day. Għattifmu? Tejċu le, pasar. Ismawni għahu. B'dispjaċir nix inħabrilkom il-mewt ta' bosta kristjani. Li belaw din il-gidba. Li ma jaffetwanix. Ikdbu għab profesija l-lum. Il-valenu għad isma. Tiġat jaffetwak. U ħajikber u ħajkompli jaffetwak. Għax Alla li l-ek ma takx widnik biex tuqgħod tisma' l-valenu. U għalek jgħidlek u għat attenx tisma' Mark 4:24. Għax bl-istess kej li inti tkejjel ġim kejjel lilek. Tittoqgħod attenx tisma'. Tipproteġi qalbek, mhux widnik, għax jidħol f'qalbek. Mela marriċ nisma'. Imma għaw il-pup. Għaw il-pup aħwa. U jeżistu fuq is-social media. U jipprovaw ifixklulek il-ħajja tiegħek u jitfawlek il-valenu kontra ħuk, kontra oħtok, kontra l-pastor, kontra martek, kontra żewġek. U inti qatt tisma'. U huma għandhom tort quddiem Alla tal-valenu ta' fawlek, imma int għandek biċċa l-oħra għax int qatt tismagħhom. Għax aħna kmandati sew ma nitfawx valenu u sew ma nisimgħux valenu. Le ma jiena m'għedt xejn passer, qatt tisma'? Għamil diġà biżżejjed. Qed tifhmu? You have to be wise. You have to be very wise. Għax l-għadu huwa wise ħafna. Tafu li l-għadu huwa wise, hux? Amen? U makak. Halleluja. Ħantikom xi skritturi. Romani 8:28. Alla juża kollox, ħanamilkom fi klimi. Alla juża kollox għal ġid ta' dawk li jħobbuh biex idawwarhom għal ġid tagħhom. Amen. Għal dawk li speċjalment għandhom sejħa u msejħa minn Alla. Jekk inti jagħtaw preżenti il-lejla l-erba' f'nofs ta' ġimgħa. Jekk int bħalissa waqqaft kollox u qed tisma' dal-messaġġ, inti msejħ minn Alla. Nies li m'għandhomx ġoħal Alla ma jqgħodux jisimgħu l-kelma tal-Alla. Jisimgħu xi ħmerijiet li ma jtihom l-ebda ġid. Amen. Alla qed jorkestra u qed ifassal kollox biex l-iskop tiegħu fil-ħajja tiegħek iwettaq żgur, amen. Pereżempju, fil-ktieb ta' Ġenesi 50:20, x'jgħid il-mulej. Hemm skrittura vera sabiħa immens, Ġenesi 50:20. X'għamlu lil Ġuseppi, ħutu,
din hija xi ħaġa għalija hija diffiċli għalikom ukoll ta'. Kemm minnkom inti ġejt xi darba ġejt xi ħadd ittradik. Olli dik, xi ħadd ittradik. Olli dik. Xi ħadd ittradik. Ħa nirgħu aħwa lil Kristu traduh, lil Alla traduh. Xi ħaġa dil-ġimgħa kont qed nisma' l-Bishop Tom Brown, hekk smajtuh għax ix-xerjajtu kull imkien. Xi ħaġa tal-bliħ u mhix xi ħaġa li għandna biex nifirħu biha li kull min ġie tradut fil-Bibja ġie tradut minn ħuh. Però jekk issaqsi lil ħuh qatt ma ħajdlek ittradejt il-ħija, ħajġustifika għax ħija. L-Alla Luċifru ibnu qatt tradeh. Ġesu Ġuda tradeh. Pawlu uledu spiritwali traduh. U lilek ħaj traduk ukoll, mhux għax nixtieqha minnek u fuqek, hija parti minn ħajja, però ħanejlek aħwa. Allura se xinti ġejt it-tradejt tista' spiċċat il-pjan tal-Alla fuq ħajtek? Le. Alla walla li jifdi. U Alla juża kollox. U dik it-tradiment Alla ħajdawru biex lilek ikompli jibnik, lilek ikompli jisaffik, lilek ikompli isaħħek u l-pjan tiegħu fil-ħajja tiegħek iseħħ mhux biss għall-ġid tiegħek imma l-ġid ta' bosta. Bħalma Kristu għal-ġid ta' bosta. Bħal ta' Giuseppi li ġiet tradut. Dak li għadu għamel, mela Ġenesi 50, Alleluja, jisimawa. Ġenesi 50. Dak li intom għamiltu għal-ħazin tiegħi u għad-dannu tiegħi, Alla għamlu għal-ġid biex iwettaq il-pjan tiegħu u biex permezz ta' dak li sar bosta jsalvaw. Meta reċenti fil-bidu ta' April kelli ħolma profetika fuq ċertu affarijiet li jiena kont se ngħaddi minnhom, fil-ħolma tafx qal il-mulej. Inti ħatgħaddi minn żmien ta' uġieħ. Imma dak ħajsarraf għal fidwa ta' bosta. L-uġieħ tiegħek, id-diffikultajiet tiegħek, Alla ma jaħlihomx. Mhux bil-fors li Alla ried li inti tiġi tradut, imma Alla xorta jużaħu tiġara minn qabel li ħajġib il-fidwa permezz dak li inti għaddejt. Halleluja, ma jkunx għal xejn. Grazzi Ġesu. Gloria al-Mulej. Giuseppi li ġiet tradut anka waqt li kien fil-ħabs, mamma mija. Imma x'kien qed jagħmel? Ma kienx qed jinduna li Alla kien qed jippożizzjonah għat-tron. Ġejt tradut, ġejt diżappuntat, gidbu fuqek, ħarfu fuqek, lajja fuqek, xaħat wedek u ma wasalx biex iwettaq li weda, Alla kollu ħajżak biex waslek għat-tron tiegħek. Li Alla, però jiddependi minnek kif teħħindilja. Amen? Fuq Verbijiet 16 vers 9, il-Bibja dejlek Alla jara il-pjanijiet fil-qalb tal-bniedem imma Alla huwa dak li jistabilixxihom. Grazzi Ġesu. Fil-ktib tal-Atti l-Apostoli 16 vers 6 sa 7, meta Pawlu u dawk kollha li kienu jivvjaġġaw miegħu marru f'dik il-belt, f'dak ir-reġjun, u l-Ispiritu Santu żammhom milli jxandru l-kelma tal-Alla. Mela mhux kien dejjem iridu nxandru. Issa ħantikom parir ta' erf, isimgħuni sew. Oqgħodu isimgħuni sew. Mhux kull invit li inti kollok biex titkellem f'ċertu post, f'ċertu sitwazzjonijiet. Mhux kull min jistiednek jew titkellem fuq social media, jew fuq televiżjoni, jew f'xi kumpanija, trid tuża l-erf. Trid tuża ħafna erf. Għax jista' jkun ukoll nazba għalik. Lili, ovvjament, ma nafx f'Malta minn ma jafx bija. Minn ma jafx bija ma titlef xejn, God bless you. Halleluja.
Imma il-Maltin jintaqa' fit-triq il-biċċa kbira jafu min hi. Anka minn dak li tan it-ticket din il-ġimgħa. God bless you, Dr. Manshi. God bless you too. Happy Christmas. Mu speeding tal-parking għarġajt. Kien hemm kamera, għetlu mhux sewwa, għetlu s-sajn kienet mill-maqlub. Minn naħa l-oħra ma rajdix. Imma huwa sweet. U jiena ma għax nitterrabja miegħu nutli. Sawa, imma vera kienet, għaxina ġejt minn naħa u s-sajn kienet titkellem ma' nies li jiġu minn naħa l-oħra. Allura minn din naħa ma tarajiex, tara pjanġa biss. Imma msomma. Imma qed ngħidilhom dak-kliem iżaħwa, għaliex dawn huma erf li inti jipproteġuk. U Alla jkun qed ikelmek. Alla jkun qed ikelmek. Imma inti ara kuljum għidlu mulej għallimni nara fil-vuċi tiegħek. Jista' jkellmek bil-ħolm u żgur. Jista' jkollmek viżjoni u żgur. Imma l-biċċa kbira mhux dawla fajt ħajkelmek Alla. ħafna darba jien tal-ħajja, kelmek bil-ċirkustanzi tal-ħajja. Ħajkelmek dejjem bil-kelma tiegħu, dejjem bil-kelma tiegħu ħajkelmek. Tarmihom xi ċirkustanzi. Jekk xi ħadd isib li dik il-vers fejn qiegħda il-proverbi tgħidlek in the abundance of counsels there is safety, sibili, brother. Kemm hija importanti dik l-iskrittura ħasra li fejn inti għandek nies li qed jgħinuk u qed jiftħulek għajnejk. Ismagħhom, tinjorhomx. Mhuwiex kombinazzjoni li Alla jkun jibgħatlek ċertu messaġġi. Jiena tista' timmaġinaw, bosta nies jgħiduli bosta affarijiet u ma narmix kull ma jgħiduli narblu, nara kux qed jaqbel ma' ċertu vuċijiet oħrajn, nara li niċċekkja l-paċi ta' hemm paċi meta nisma' jew kun konfużjoni. Proverbi 11 vers 14. X'tajt bil-Malti jgħidili. Amen. Grazzi Ġesu. Fis-Salmi 19, u 2, tgħidlek li Alla wkoll jitkellem bin-natura. Mhux għax jiġifieri għax il-fjuri jibdew ikellmuk ta'. Darba kien hemm fuq il-television jgħid jiena mmur nitkellem mal-fjuri. Isma'. God bless him. Isma'. Imma xejn proverb. Fejn m'hemmx min ibexxi sewwa jaqal poplu. Amen. Fejn ħafna mexxija tajba hemm il-kwiet. Mela, Salmi 19 vers 2. Alla jitkellem mis-sinjali wkoll ta' smewwiet. Mit-temp, minn mal-temp. Per eżempju, illum kont qed nisma' testimonjanza vera, li ġrat vera. Dak kien hemm raġel li l-papa tiegħu waqa', ma nafx ikajtwix, waqa' minn xi oli u kiser ix-xewka da daru l-papa tiegħu. Inti batta, bro, vera sabiħa u birkitni u xerjajta. U da biex jamlu l-operazzjoni l-missieru kienet tiswa $100,000. Ma kellhomx dawk il-flus u t-tifel tiegħu qal ma għajja nitolbu biex Alla jagħmel miraklu. U l-mami tiegħu u xi wħud oħra bdew jgħidulu inti titlu Alla ħajamel miraklu. Alla għal jekk m'hemmx alternattiva bil-fors miraklu li konna nirċievu. U msamma u talbu, il-papa tiegħu sa dan il-sant qiegħed pratikament paralizzat għax biex issiru dell-operazzjoni jeħtieġlu madwar $100,000 li seta kien miljun għax xorta waħda ma kienx affordjawhom. U talab. U darba minnhom flejl xita kesħa rat jiġi fuq id-dar u taħabbat waħda. U tiġi del-mara u tħabbat fuq il-bib ta' din il-familja. U għantilhom nista' nidħol jogħġbok għax waqfit li l-karozza fit-tajn fit-triq u waħlit li l-karozza fit-tajn din ix-xita u daħluha u tawate, ħadu ħsieba il-familja. U daqqa waħda dal-ġuvni għallhom skużawni għallhom għax ħammur nitlob u wasal il-ħin biex nitlob. U dik għartlu għalix, għax ħaditlob għalix xieġri għalek. Alla għax il-papa tiegħi jiftitilu waqa' kiser ix-xewka daru u għandu bżonn operazzjoni persuna waħda biss għaw fl-Amerika tista' tagħmililu u skont ma qalulna tiċċarġja €100,000 biex tagħmilu dell-operazzjoni u aħna ma naffordjawix. U qed nitlob eżatt, u qed nitlob
biex Alla jagħmel miraklu, għax miraklu biss. Di kifet jgħidilha dal-klim, iċċassat friżat għax il-persuna li setet tagħmlu l-operazzjoni kienet dik il-mara. ħanejlkom aħwa, xi kultant tgħaddi minn ċertu ċirkustanzi. Ħanejdilkom xi ħaġa. Mhux dejjem, ma xi kultant ma jkunx id-demonju ta'. Xi kultant Alla tibiddel ir-rotta. U għabli ħadd puncher, u zikkola, I rebuke you devil. M'għandix naħdem mhux jien. You can rebuke the devil as much as you want. U mhux qed ngħidlek li Alla millek il-puncher, ġas sempliċiment Alla kellu skopi kbar inqeda bil-puncher u jista' jkun hemmhekk hemm xi ħadd li inti tissalva l ruħu. Dik il-mara ma qadetx toħdam Alla għax waqfidilha l-karozza f'xita qalila lejl kiesaħ u waħilha il-karozza fit-tajn. Imma Alla sema talba dak ir-raġel ta' fidi biex dik tispiċċa id-dar tagħhom. U għamlet l-operazzjoni mingħajr ma ċarġethom penny. Glorja lil mulej. Amen aħwa. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela l-mulej jinqeda bil-kreazzjoni. Amen. Romani kapitlu 1 vers 20. L-iskrittura tgħidlek minn żmien il-bidu tal-kreazzjoni Alla jinqeda bil-kwalitajiet inviżibbli tiegħu, bin-natura divina tiegħu, sewwa. U l-Bibja tgħidlek fil-ktieb ta' Salmi kif Alla jirrevela l-karattru tiegħu anke permezz tal-natura. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Waħda mill-affarijiet ukoll li Alla juża huma s-sinjali soprannaturali. Xi kultant inti titlob jew tara nies ifiqu u Alla tikellmek mhux mas biex tfejjaq dik il-persuna, imma Alla tiwassalek messaġġ ukoll. Jew Alla ħeles il xi ħadd, mhux ġast għax ħeles, Alla tiwassal messaġġ ukoll. Mhux għax biss fejqan, imma Alla tiwassal messaġġ. Alla jkun qed ikellmek bosta affarijiet u hemm ħafna x'nistgħu niktar ngħidu għax da pratikament għandna kors fuq aħna. Kif imexxik l-Ispirtu Santu u d-donna tal-Ispirtu Santu kif tara fl-Ispirtu Santu fil-ħajja tiegħek. Imma Alla jkun hemm ħafna affarijiet li jkun warahom u qed jaħdem biex iwettaq l-iskop tal-Alla fil-ħajja tiegħek. L-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid hija morru fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli, l-aħħar vers. Ħadnilkom xi ħaġa eżis aħwa. Atti tal-Apostli kapitlu 13. Grazzi mulej. Atti 13. Min jaf kemm aħna provajna stennejna risposta minn Alla u Alla ikun qed ikellmek bħalma titkellem anke tikellmek bħalissa minn dan il-ħmar. Alla jkun qed ikellmek u inti minn għalik li u dak il-bniedem tibqax tgħidek di. Tibqax tgħidha di jeżis aħwa hija. Għax Alla għandu modi inti u jiena xogħolna huwa mulej ejni naraf il-vuċi tiegħek. U l-vuċi tiegħek mhux bil-forsa għax jitkellem bil-Malti jew bil-Ingliż jew bit-Taljan. Jista' jkun iċ-ċirkostanzi ta' madwarek Alla tjużahom. Isimgħu vers wieħed tal-Atti tal-Apostli 13. Fil-Knisja ta' Antioki jkun hemm xi profeti u għalliema. Barnaba, Xmun li jgħidulu Niger, Luċju minn Ċireni Manajem li kien trabba ma' Erodi t-Tetrarka u Sawlu. Darba waqt li kienu qegħdin jqimu il-mulej, waqt li kienu qed jqimu l-mulej u jsumu l-Ispirtu Santu qalilhom. Lil min qal l-Ispirtu Santu? Lil min qal l-Ispirtu Santu? Lill-Apostli. Għażlu li malaj lil Barnaba u l-Sawl għal xogħol li għalih se jaħtilhom. Mela daw għażlu 7 djakni. Id-djakni semaħ l-Ispirtu Santu? Għalmenu għawnek ma dajdinix li l-Ispirtu Santu kellem id-djakni, jew kellem il-dawk is-7 irġiel, imma kellem mill-apostli. Xikultan di dejt, Ispirtu Santu kellimni, u għet kelmek bil-pastor, għet kelmek mill-apostlu.
أتكلمك من البنيان تلا يصير أتكلمك من الله من البنيان تلا فيرا مش بالفرج يكون باستر فيها إما أنا يدركم ده الأفراد باش أنت ما تمسياش الطريق المولاي وما تزفياش وينا وانتي امبورتانت اللي نزوم له قلبه نصرف يا مولاي كلمني تكلم انت من داو البرنشيبي داو ما بازيتش اما امبورتانتي ويزموك سيف باش ما تزفياش ما تجيش مقرع وما تتلفش الميرة اللي يلا عنده على خيطك امين في الاول بيتر كابيتلو 5 من فيرس 1-5 بيترو يايت الابوستلو بيترو يايت اسمعوا الداوك تفوقكم نعرف li din ما tantx hija popolari għax kulħadd irid jagħmilha tal-cowboy. Xi ħaġa li toġobni hawnhekk aħna għandna nies li kienu fl-armata jew għadhom parti mill-armata. Immaġina inti għandek il-senior sewwa il-ġeneral. Ma min jiddilja mbagħad? Ma min? Ma l-kaptana. Il-ġeneral ma jgħodx jitkellem soldat wieħed wieħed. Jiddelega ma l-kaptana ma dawk ta' taħtum, is-sorġenti ma l-maġġuri u mbagħad ma l-maġġur sorġenti ieħor? Ma nafx kif taħdem is-sitwazzjoni. Naf li hemm delegazzjoni, dik li naf. Qed tifhmu hemm delegazzjoni. Isimgħuni. Hemm ġerarkija. Isimgħuni fil-Knisja ta' Kristu li Kristu qed jibni, mhux il-bniedem. Hemm ġerarkija. Jekk inti tmur kontra l-ġerarkija ta' Kristu, li taħseb li qed tisma' minn Alla. Ma pastor ma naqbilx miegħu. Ma pastor ma narax għajn vajn, jew pastor żbalja u żbaljat jew ma żbalja u whatever. Ismani, jekk is-soldat għamel l-ordni li ġiet mill-ġeneral, imma s-surġenta fuqu żbalja, jew ma żbaljax, jew fettillu ma xi ħaġa oħra, min ħajjaħilha? Is-soldat? Mhux is-soldat ħajjaħilha. Ħajjaħilha dak li il-ġeneral jew is-surġent. Jina u inti u kol miegħek, hekk ukoll, di jenni ngħidha dal-aħħar, daqqajda daqsxejn għad id-diska dal-aħħar. Għaliex ħafna Kristjani jispiċċaw jaqgħu f'diżobbedjenza u naf li ma tantx iħobbu jisimgħuha il-kelma rebellion, imma hekk tfisser. U jiġġustifikawha u minn għal-jom qegħdin fit-tajjeb. Għax Alla qalli. U believe it or not, amazing kemm Alla qed jgħid affarijiet differenti lil bosta nit differenti. U Alla stess qed jikkawża konfużjoni fil-ġism ta' Kristu. Mhux Alla qallam kollha. Għal dawk li intom tgħidu Alla qalli, jaqbellek toqgħod attent. Ma tmurx tgiddeb lil Alla u m'intix ħad tkun f'pożizzjoni favorevoli quddiem il-munejda. Nfakrak xejn Alla ħajjiġi jgħidlek li tagħmel violation serja tal-karattru tal-Alla. Alla serju ta' mhux Mickey Mouse. Xi ħadd qal riċenti oħt. Qal il-Knisja, il-Kristjani, għaddejn il-Kristjani mod ġenerali, ta' ġifieri, ġabu qajsa chewing gum. Ġabu qajsa. Taħseb dik hija testimonjanza tajba għad-dinja? Taħseb dik hija xhieda tajba għad-dinja? Meta aħna suppost issemmew l-armata tal-mulej, imma aħna operaw bħala armata jew kull soldat irid jagħmel jfettillu. Ara jiena ħammur din naħa, inti mur kulħadd jagħmel li jrid, basta niġġieldu. Strateġija sabiħa, Għalhekk dawk li jgħidu jiena minn Alla biss nisma'. U attent ma jmurx Alla tarxek u qed tisma' l-gideb. Meta int mor daw kontra daw il-prinċipji kollha l-kelma tal-Alla, il-vera kif Spiritu Santu tkellmek, il-ġenituri naturali u kol spirituali, it-tmexxija ta' fuqek, sewwa,
وتمر دا كنت دا كل الناتورا anka ċirkustanzi tmur kont qed juruk iċ-ċirkustanzi qed juruk u inti xorta wabbis rasek. Ejn jitolbu flimkien. Jitlob miegħi. Jitlob miegħi. Għaw xi ħadd illejla tgħallem xi ħaġa llejla minn dawn l-affarijiet li tkellimna llejla. Amen. Alla mhux Alla ta' konfużjoni u meta jkellmek Alla ma jkun hemm la konfużjoni fik u laqqas konfużjoni madwarek u laqqas konfużjoni f'dak li inti Alla ħajqabdek tagħmel. Jirrikjedi ħafna umiltà. ħafna. Naf li mhix komuni. Imma dik li toġob il-Alla. Nitolbu flimkien. Illu missi qaddis. Grazzi tal-erf tal-kelma tiegħek. Jekk jiena inħbejt wara l-iskuża li inti biss tkellimni, aħfirli mulej. Jekk jiena użajt din l-iskuża biex nagħmel dak fl-aħħar mill-aħħar xorta waħda li rid jien minn flok li rid inti, aħfirli mulej. La tħallinix niżvija Ġesu, la tħallinix nkun imqarraq. Ġesu, proteġi li moħħi, ħsibieti, qalbi, ġismi u ħajti u s-sejħa li inti għandek għalija. La tħallinix niżvija minn dawn l-affarijiet malajn. Fakkarni li kull ħaġa li inti tagħmel fija u trid minn ġewwa fija u tagħmel bija jiġi dejjem glorifikat l-isem tiegħek u imsaħħa u mibnija l-Knisja tiegħek. Mhux l-ego tiegħi imma l-Knisja tiegħek Ġesu. Għatini l-erf. Għatini qalb umli. Spiritu Santu mexxini fis-sewwa. Kellimni mill-kelma, viżjonijiet, ħolm. In-nies, il-mexxejja pastorali, apostoliċi li inti poġġejt fuq ħajti mulej. Il-ġenituri spiritwali tiegħi sew naturali u anka spiritwali. Allimni mulej. Għatini qalb li taf tisma'. Give me a teachable heart. Give me a teachable heart. L-aħħar mill-aħħar mulej, il-Knisja mhix tiegħi jak tiegħek. U dak li trid inti ħajseħħu jsir. Ġesu, fejn jien żbaljajt fl-ignoranza aħfilli. Fejn jien żbaljajt u kont ribellus aħfilli. Bħalma jiena wkoll naħfer lil min żbalja kontra tiegħi. Naħfrilhom mulej ixini u xinu u minu imini. U aħsilna bid-dem qaddis tiegħek Ġesu. La tħallini qatt niżvija mulej mit-triq tas-sewwa. Kompli għadini ġuħu għaċċalik Spiritu Santu u opera fija għal-glorja tiegħek Missir. Mulej tiegħi u Alla tiegħi ħajsir minni dak li trid int skont il-kelma tiegħek. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Eżis aħwa Maltin u għawċin, eżis familja River of Love. Hemm iktar x'nistgħu ngħidu fuq dawn l-affarijiet, però naħseb jekk insegwu daw il-5 punti biżżejjed. Nibqgħu safe. U meta tiġi ċċalenġjat, waħda mir-risposti hija kun umli. Taġġilx, tagħmel xejn maġġel. Amen. Ejja nqumu eżis aħwa. Narawkom is-sibt li ġej nfakkarkom jekk dal-messaġġ kien ta' għajnuna għalik, ix-xerjaħ mal-aħwa, ix-xerjaħ maħutek. Narawkom is-sibt fil-għaxija fis-7 u l-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you everyone. Hallelujah. Jekk hawn xi ħadd jixtieq għandek bżonn it-talb biex nitolbu miegħek, jekk qiegħed hawnhekk fostna llum għall-ewwel darba, ejja ma nintaqgħu miegħek jekk għandek bżonn it-talb, ippejjaw ejja xxierku magħna fil-kafeterja u God bless you.
Breathe upon me, breath of God. Breathe upon me, Spirit of the Lord. As I lift my hands in surrender to your name, Most High, yielding to your Spirit, we're walking in your love.